Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Grazzi Andrew, tal-għajt l-istudju. Grazzi lilek. L-aħħar darba nitqajna vera. Grazzi. Mux tas-solt, unkun namel jamlu l-intervista. Pero għek darba ġejt, ilu ħafna. Ejwa. Ejja, tgħid li Mirko, kien jagħmel xi ħaġa ġol Mallija u hekk u kont niftakar dan. Bizmien mela qabel. Ilu, ma kellix daqshekk, kelli iktar xar. Kelli x-xar għand sex nżomm. Mela, Andrew, x'taħseb dwar is-suġġett tal-paranormali inti? Kif taraħ? Ara jien nitlaq mill-punt li falla ma nemminx. Ġedina għatiju, safti żminilu kont ngħid illi agnostiku llum il-ġurnata ngħid li għatiju. Ġifieri jiena il-magics marbuta ma' reliġjon ma nemminx fiha, ġifieri mirakli u li Alla u mbagħad immutu narġgħu nitwildu l-ħajja u Alla għamel xi ħaġa pummu seret id-dinja u da affarijiet jiena ma nsottoskrivix magħha. Għalkemm nemmen li reliġjon hija rilevanti, valida u importanti. Daqskemm tista' tkun perikoluża u problematika u toħloq ħafna dbatija kif nafu f'kull reliġjoni u ħafna reliġjonijiet li nafu jan. Allora nitlaq minn dak il-punt. Però minnaħa tal-paranormal, fil-waqt li qatt ma kelli xi esperjenza li ngħid isma' fimt ta' barra minn hawn whatever. Però konvintu mbagħad li ħajja oħra ma la teżisti. Ġifieri nkunu naħseb jiena nkunu stupidi jekk ngħidu li le. Ġifieri temmen li hawn xi ħaġa oltre l-bniedem u ma temmix li hemm xi ħaġa wara l-mewt. Eżatt, preċiżament. Ġifieri li mmutu mbagħad nitwildu l-ħajja ta' dejjem. Sa però biex inkun għad kollox hu, ġifieri knowledge tiegħi fuq dawn l-affarijiet huwa knowledge u li hu. U jinkelli żewġ avvenimenti żgħar u wieħed minnhom ftit jafu bih. U liħor, insot nejli huma, wieħed minnhom meta kont għadni żgħir, kont għadni ġuvnut. Kon noħroġ ma' tfajla insomma morna ninnamraw ftit taħt il-belt hemmhekk fejn fir-ring road tal-belt. U niftakar nara from the corner of my eye kienet ibeġbex, kienet niżla x-xemx. In-naħa ta' qabel ma tinżel Marsa Mxiet ngħidu jien, taf imbagħad hemm dak il-ħanut, dak ir-restorant li jkollu ħafna kuluri, imbagħad tinżel hemmhekk f'dik hemmhekk għandek wara ċ-ċint hemmhekk hemm kien hemm ma nafx għadu x'hemm passaġġ u konna mmorru hemmhekk insomma. U niftakar nara xi ħaġa nieżla hekk u titlaq u tiġri, titlaq. Pum, niżla. L-istess ħaġa li rajtin fit-2010. Vera? Bil-kontra jiena rajtha ħirġa minn ġol baħar. Le, ma kienx ma mistitx to my knowledge ma mistitx mal-baħar. Dan ilu ħafna. Però niftakara. Ma setax kien drone. Ma setax kien drone. Sakemm ma kienux inventati qed nitkellmu aħna. Ġifiet nitkellem naf 40 sena ilu. Le, ma jistax. Ġifieri dik niftakara ċara. Niftakara ċara, niżlet, niftakar l-avveniment ċar. Li l-ħaġa ċara ma niftakarix. Ġifieri ma niftakarx pereżempju dik kienet bid-dawl bil-bozzozz bis-sa. Sound ma kelli żgur, xkur niftakar. Ġurnata ma kienx mal-tempo xejn, kienet ġurnata probabbli xi sajf jew xi spring, ġifieri. U mbagħad ħaġa oħra li niftakar li ġrat u jiena
ma nafx għandix taqsam ma dan, hija li jien kont darba tagħmel il-meditazzjoni fuq bejt ta' dar. U ħassejt ġifieri isni ħireġ minn innifsi. Out of body. Out of body, niftakara sew. Allora dak ma jgħidlekx li hemm xi ħaġa oltre. Tal-ħajja għalhekk qed imma Għax inti meta tara. darba ġrat u Immaġina indek il-konxju tal-bniedem jisu bħal non-local. Ġifieri das li jkun għandek live stream ġejja minn ximkien ekku. u ma tkunx lokal. Allora inti meta mhux istax toħroġ inti tittepja ġo l-feed li ġejja minn ximkien. Għalhekk jien naħseb li hemm xi ħaġa oltre wara li mmotu. Għax fl-istess ħin meta kif naqbad ngħidlek jisu hemm rikorrenza ta' wkoll ta' reincarnation stejjer x'taqbad tagħmel bihom dawk. Fim x'irid ngħidlek. U mbagħad kelli storja oħra, issa niftakar. Għetlek jien li kellek żgur Kelli xibda tiftakar. Darba morna grupp. Sifirna, konna ġifieri konġ żgħar, kont għadni qed nibda l-karriera tiegħi bħala għallim. Ġifieri kelli qed nitkellmu jiena bdejt nagħlem isu ta' 25-26. U niftakar sifirna fuq exchange ġo pajis fl-Ingilterra, ġo Università l-Ingilterra. U mbagħad kien hemm xi ħadd li għalinna li he can take people back in time. Jiena ndem mhux xettiku, mhux in a negative way ta'. Jekk inti se tgħid li rajthom nista' ngħidlek giddieb. Jekk inti tgħid li jiena konvint nista' ngħidlek li inti giddieb, nista' ngħidlek x'inħossin. Però dan kontek ftit eluf minna. Anyway, dan konna grupp, konna għax konna grupp pjuttost kbir, ma xi sitta minna. Xtrajna żewġ fliexkien inbit mill-lobby tal-dan. Min għalina se tkun xi ċajda qal li he can take people back in time. U kien hemm waħda li xtaqet tagħmilha din l-eżerċizzju isu beda isu forma ta' hypnosis. Malti. Fil-fatt wedna li xulxin li qatt mu se nsemmu min konna. U din il-persuna li kienet stenduta u zdrajjata fuq is-sodda u da beda jieħodha lura in time. U di bdiet tikkonoxxi żminijiet oħra. Żminijiet ta' kavallieri. Per eżempju, bdiet insemmi, waħda minnhom semmiet, niftakar waħda minnhom li semmiet kienet il-Portugal, fej kienet tgħix, x'ġara lil huwa, u mbagħad wara meta tkellimna magħha, wara li ġiet ftaħħa għax din dan u għax m'għandix dubju dak li kun jgħidlek għax kellek l-imbit, kellkom l-imbit. L-imbit ma missejniex, ġifieri tant were dumbstruck, tant illi fil-fatt jiena fil minn kien hemm min telaq, għax bdejna nibżgħu u jien fil minnhom il-dal-persuna tlus ma tresperaw li di all right, tu ma nafx nġennu il-personaġġ. U dina semmit huwa u mbagħad meta ġiet lura konxew lura, dam dal-proċess għamlet naħseb xi 40 minutes jekk niftakar sew għamilna ħin twil. U jbiss għamlitu. Ibiss. L-oħrajn beżaw, bżajna kollha kemm aħna mbagħad issa. Għalkemm ma kienx fiha xi ħaġa satanika jew hekk imma su imma ngħidlek ġara u jibdi tip finijiet mela dina tgħidilna li kont isni ġo Bubbles ġo bużżieqa bħal meta jkollok dal-bużieqa ta' tfal tas-sapun. Għalt li isna għalt in-nies kont ġo fiha u qed nara li l-ħija jieħdu għall-gwerra u fil-fatt jibdi tibki finijiet minnhom. U mbagħad marret anki lura u semmi avvenimenti oħra li ġrawla. Ġifieri jien affarijiet li ma nistax nifhem m'għandix dubju li jeżistu. Ġifieri fuq dak is-sens, ġifieri kważi qed nikkontradixxi lil nnifsi hawnhekk. Issa immaġina hawn Malta għadna lura fuq da suġġett ħafna. La għandna fuq il-parapsychology ma għandna xejn l-università. Ma jidherlix le. Issa immaġina għalkemm kien hemm Becky Fajenza għamlet teżi tal-ostja fuq il-psikoloġija u l-xismu l-eżorċiżmu. Vera interessanti.
Imma m'għandniex struttura fuqha u jisna ħanaqgħu lura fiha l-ħaġa tnara jiena. Għax inti għandek l-Amerika u l-Ingilterra għandhom sezzjonijiet fl-universitajiet tagħhom li huma fuq il-parapsychology u fuq dal-fenomeni strambi. Mbagħad Malta għandna daqsda folklor u avvenimenti u stejjer u ma nagħtux kasu men. Dik li hija Aħna żżar ukoll, ġifieri sejjan aħna għandna dak il-fattur ukoll li aħna tant aħna żgħar. Fil-fatt m'illux kont qed nitkellem kombinazzjoni ma' xi ħadd waħda mill-psikjatri l-ġodda. U dik kienet qed tgħidli issa bdew is-sub specialties li sejħulhom huma fil-psikjatrija, pereżempju psikjatrija ta' tfal, dik ġa kien hemm. Ma mbagħad għandek psikjatrija pereżempju fejn jidħol l-addictions, psikjatrija fejn jitlu aħna però aħna tant aħna żgħar illi is-sub specialties huma problema. Però naħseb ukoll dax naħseb jien illi aħna għandna biża' illi nitlu f'dawn is-suġġetti u naħseb li għandna biża' li xi tradizzjoni reliġjuża tagħna hija tant qawwija illi ma tippermettinniex il-libertà hawnhekk in-negattiv tar-reliġjon. Almenu sa ftit żmien ilu sal-ġenerazzjoni tiegħi u forsi ta' warajja ma l-iktar tal-ġenerazzjoni tiegħi ġifieri dawk born qed nitkellmu born end of mid-60s, beginning of 70s. Ġifieri aħna ir-reliġjon kienet sine qua non ma' kull ma nagħmlu sajjan, ma' kull ma nafx inti żgħar minni, ma' kull ma nagħmlu. Ja, niftakar. Ġifieri toħux nejka, toħux torqodx ma' bniedem qabel iż-żwieġ, tiżżewwieġ. Kull ħaġa tikolx, x'tiekol, meta tiklu, tikolx il-ħut u l-ħall. Kollox, il-flus tiegħek kif se ġemma, kif kollox kien embedded fil-reliġjon. U naħseb, dina hekk qed ngħid issa, I might be completely wrong, ġifieri, imma din naħseb hija aħna għandna biża' li dak li ma jistax li ma jiġix interpretat mill-Knisja u mir-reliġjon, allura mhux relevanti. Allura jsir superstizzjoni, jsir mhux veritier. Jsir illużjoni, jsir whatever. Inti għax fuq din kif naqbad ngħidlek, isa tikkontradixxi lilha nnifisha l-Knisja wkoll fiha l-istorja għax inti għandek ma nafx hekk taf l-istorja tal-Ufo del Duce. L-Ufo del Duce kienu ġabruh minn Magenta mill-Italja u kienu żammew il-Vatikan. Issa l-Vatikan mbattaw l-Amerikani, voldri daw kienu jafu mit-33 li jeżistu l-UFOs il-Vatikan. Għat ma tkellmu. L-Ufo del Duce. L-Ufo del Duce. Del Duce. Ġi kien apparat, kien. Le, da kien hemm bidwi fil-ħodu issa ħarġet iktar l-istorja. Fittex fuq, interessanti. Dan hawn dokumentarju bit-Taljan vera għax ħa interviews lin-nies ta' Magenta fejn daw irrakkontaw li kien hemm alien u qed jaħbuh in-nies ta' hemmhekk biex ma jaħtfuhx. Biex ma jaħtfuhx is-soldati tal-Duce. Asta. Mela. Minn Mussolini. Mussolini, mela. Daqan fil-ħodu dal-bidwi u sabu hemmhekk. Vollieri ċempel l-armata, ħalqu l-Magenta għal xahar sieħ u da mexxew il-Vatikan. Il-Vatikan ħaduh. Mela, mbagħad daw. Se ma flokx business dawk. Il-faxxisti batu l-nazzisti għallu da taqom. Il-nazzisti għallu l-emmu nistaw nistudjaw fl-imkien. Fimna ximbat għandek emmek bat jibda meta tara fermi fej spiċċa. Minn emmek telaq u spiċċa jaħdem l-Amerika. Kien hemm ħafna moving parts dak iż-żmien. Jien għalija naħseb li hemm xi ħaġa ma xortatna ma nafux. Kollox. Li kif naqbad ngħidlek. Di li l-punti li jekk ħanqgħu lura fiha l-istorja, mbagħad ħajġi bħal xokk fil-pajjiż, fix-xjenza u Malta, għax inti jew Malta kif għedna m'għandekx dissezzjoni fejn inti tista' tagħmel interaction fejn hemm xi ħaġa li ma tistax tispjega u tista' tikkomunika ma' xjenzat. Le ħafna drabi, però kif qed tgħid int ħafna drabi il-kompetenza f'ċertu oqsma jiġu ma' bniedem. Ħanniħu l-eżempju tas-saħħa mentali. Is-saħħa mentali, il-problemi fis-saħħa mentali kien hemm dak iż-żmien Kate Gonzi l-mara ta' l-ex Prim Ministru Lawrence Gonzi fejn dan
Fejdina, u din kienet l-agenda tagħhom bdiet Richmond dak iż-żmien. Issa tgħidli mhux dejjem kien hemm u żgur dejjem kien hemm aħna bl-isptar mill-1800s bl-isptar aħna ġifieri imma x'għamlet Kate Gonzi, Sinjor Kate Gonzi, li għamlet fija ta' spinta. Jien naf hekk tieħu l-qasam ta' diżabilità, kellek il-Monsinjor Azzopardi, jiena niftakru sew għalkemm meta kont għad niżgħar niftakru sew x'għamel dan. Dejjem kienna diżabilità ma ta' spinta għaliex investa fid-dar ta' Providenza. Ġifieri ħafna drabi aħna fil-qasam tal-addiction għandek Monsignor we can go on and on, ġifieri dejjem ikollok champion illi l-aġenda iddur madwarhom. U naħseb illi aħna dak għadna ma sibniex. U nies bħalek il-qasam edukattiv, il-qasam terzjarju, mhux qed ngħid kollha kemm aħna x'hemm min jikkonoxxi l-validità ta' nies bħalek, imma nies bħalek aħna nkunu kultant daqsxejn elitisti. Ġaħna naraw lil nfusna bħala inti kemm għandek degrees, kemm int kompetenti biex titkellem. Dina ixxu li jitkellem ħafna Peppi Azzopardi fuq hawn xejn. Jiġifieri il-kompetenza għandek il-kompetenza akkademika li ma naqqas xejn minnha hija importanti. Però għandek nies bħalek, pereżempju f'dan is-settur li tista' ma taqbilx, tista' tgħid qed jgħid ċuċċata, ma importa xejn, imma li għandu jkun ukoll fid-dominju tad-diskussjoni. Aħna ma nagħmluhiex dik, aħna fl-università ma nagħmluhiex biżżejjed għax ġieli nagħmluha, ma nagħmlux biżżejjed. Ma napprezzawx. Ma fil-privati kellmuni il-professuri. Eżatt. Nintaqa' ma' nies. Eżatt. Ma jgħidlu dak il-professur. Ma jiġix hawnhekk laqas. Ma jiġix, jew nkella għajdlu isma' niġi nagħti lecture l-istudenti tiegħek. Inti tgħallem pereżempju qed inti tgħallem l-astrophysics. Jew inti tgħallem ma nafx xi. Niġi nagħmel sa kieku inti fl-erja tiegħi mux niġi nkaxkrek biex tiġi għalija personalista jipprovoka l-istudenti hija dak li għalhekk qiegħda l-università. L-università mhux qiegħda hemmhekk biex aħna nagħmlu 3 sigħat, 4 sigħat kuljum nippritkaw. Għax hekk tqanqal l-idejat ġodda l-idejat u tespandi f'dak is-settur. Nifhem li jiena m'għandix degrees u affarijiet oħra, I know my place, jiġifieri mhux ħanejt isma' jiena għal da. Għax hawn min jgħidlek jiena naf kollox. Impossibbli. Min jgħidlek hekk. Vera hemm persuna vera stejaf kollox. Le ma ikoll ħafna majjal. Le, ma partit ċajt. Xaw min jelek li isma jena x'nifhem fuq hekk. Taf kemm taf men. Ma taf. Dejjem qed tibni fuq xi ħaġa. Li taf kemm interessanti li tajt sajn jiena ħafna drabi jisaqsuk jgħidulek imma inti espert ta' xiex. U jiena onestament. U tallimta minn student, jien kon għallem student. Konna ħafna studenti, ma kien hemm student partikolari. Għajt ma tnejn minn student. Kont għal student partikolari. U kien għalli. U da kont, immur ngħidhom pereżempju dal-ktieb ta' Foucault. Ridkom taqraw żewġ kapitli minnu pereżempju, Crime and Punishment, jew dal-ktieb ta' Hannah Arendt, jew dal-ktieb ta' U da kull darba li mmur ġimgħa wara, ikun qara mhux il dak il-ktieb, imma kull ktieb. U laqas jien m'għamilta. Imma nagħmel ġifieri rajt ħafna awturi ma qrajtx kollox ta' kull awtur li rajt. Ġifieri allura hemmhekk bdejt ninduna jien li jiena qiegħed hemmhekk to facilitate the conversation, to facilitate knowledge. Mhux illin kif kienu jagħmlu fl-antik jidħol il-professur fil-lecture u missu daħal ma nafx min fimt il-messija u għet jgħidilhom meżat. Illum il-knowledge hija hemmhekk. Allura naqbel miegħek li aħna anki aħna hija gidbak ngħidu li aħna esperti. Aħna knowledgeable fuq ċerta areas u li niffaċilitaw id-diskussjoni. Mhux hekk konfem web inti meta ma nafx hekk raġdi, għax dini jassabiħ ta' dir-realtà stramba, jekk inti taqbad Ġurdin hawn Malta eżempju u tagħmlu xi ħaġa, x'imkien fid-dinja ħajkun hemm Ġurdin ieħor li ħajjagħmel l-istess ħaġa. Kredibbli. Jiġifieri u aħna għandna l-mezz li nistgħu nikkomunikaw u għandna l-internet issa iktar viċin u ma nifhmux.
Dika. Għal-kontum it-tajten. Eżattament, ma nifhmu xorta. Jina inkredibbli, ġifieri inkredibbli. Ġifieri aħna nsi nagħmlu minn kollox biex naqtaw saqajn xorxin. Mhux hekk ma nistgħux nimxu direzzjoni fejn u kompromess u. Jiena li għawet mill-ikbar fil ġifieri kellek tgħid li isma' dil-era tal-bniedem kif tiddeskrivija, tista' tiddeskrivija b'ħafna affarijiet. U teknoloġija, u komunikazzjoni u dan u seba' u dalam. Waħda mill-affarijiet li nara l-iktar li qawwija l-cancel culture li aħna ddaħħalna fis-sistema tagħna. Iġveri jien ma nġiex intik daqqa ta' ponna, dik easy. Għax inti jew tilqaħili, jew taqlaħħa u ma ġara xejn, la dat nixorbu birra flimkien. Imma jekk jiena nattakka lek ir-reputazzjoni, jekk jiena nipprova naqbad xi ħaġa mill-lijat u nirredikolak biha, jien hemmhekk inkun qed niżmantella lek ir-reputazzjoni tiegħek. U dik aħna sirna artful dodgers tagħha, sirna kapaċissimi nagħmluha. Qabel kont naħseb li mhux ħataffettwa daqshekk di tal-cancel culture, imma llum il-ġurnata ostjanejt li kienet stajna prevejna naqra minnha ifhem. L-erdin għalija teżisti b'mod b'saħħtu hija arma li tintuża fil-politika b'mod partikolari ma anke fil-ħajja pubblika. Kollha kemm hi jiġifieri tara li hija problema enormi. Ikollok ħafna politiċi. Jiena l-politika nħobba, x'jiena l-politika nemmen fiha. Jiena nirrabi, jiġifieri jiena nagħtiha importanza l-politika għaliex jiena trabbejt fit-tmennijiet. Twelit fis-70, fis-1970, ma aħna bej l-81 u l-87 Malta kien hemm turbulazzjonijiet kbar, ġifieri illum il-ġurnata li tara in hindsight induna li iż-żewġ naħat kemm il-laboristi u kemm in-nazzjonisti dak iż-żmien kellhom attitudni. Naħseb kien iż-żmien fl-80s. Kif kien importanti li l-Labor jieqaf mill-poter u jitlu n-nazzjonalisti kellhom ħafna idejat, kienu friski, kienu innovattivi, rridu jerġgħu jiftħu s-suq għall-ewwel darba. Ġifieri kien hemm ħafna idejat tajbin. Ovvjament nafu ġara fl-81 illi kien hemm strambezz enormi għaliex kif kienet il-sistema elettorali tagħna ippermettit l-iktar siġġijiet mill-voti. Dak li jiġri anke l-Amerika. Mhux li għaddettajna minn ta' barra. Li għaddettajna minn ta' barra, mbagħad għamlu l-amendi, niftakar Mintoff kien għamilha ċara li ma jagħmilx iktar minn sena sakemm jerġa' jgħid elezzjoni għax Mintoff bil-brashness kollu tiegħu kien kapaċi wkoll jifhem li ma setax jiggverna b'minoranza ta' voti. Però mbagħad il-forzi tal-partit isiru kbar ħafna u spiċċa ġebbet spiċċa sal-87 daħal Carmenu Mifsud Bonnici. Naħseb l-aħjar wieħed Carmenu li kellna. Carmenu kien bniedem, Carmenu ma kienx leader tajjeb, ġifieri u jgħid u jgħidha hu stess u saru ħafna żbalji, sar żball kbir ta' kif kien. Fis-sens ta' onestà għax vera kien bniedem. Integrità ġifieri there's no questioning about it, ġifieri u hemm ħafna politiċi ta' hekk, ġifieri ma nilludux ruħna, ġifieri hemm il-maħmuġin. Li huma skart, imma hemm it-tajbin ħafna tajbin anke llum il-ġurnata ġifieri. U mbagħad għamel diżastru ġifieri tilef l-elezzjoni tal-87 ma it had to happen, ġifieri kienet in the making, kif kienet in the making ta' 2013 li tinqeleb il-volja. Però Carmenu Mifsud Bonnici għamel balbulijat, għamel podina tal-hijack, għamel podina tal-barrani meta prova jala iż-żejtun. Għamel podina meta ħalla il-tags imorru il-Kurja jkissru u Times u dar ta' Difeni Kadami. Ġiri kien ma muxu il-pilotom, il-violenza għat ma pilotaw, ma għat ma kellu l-kapacità li jżom. Li jżom, eżatt. Maġġa Frezzantu u għalija, ġiri jekk issaqsilili, u għet mill-the most impactful għal-kem ma rebaħx elezzjoniet li f'waħda u laqasam mela sħiħa. Labour Party ħafna drabi ma jagħmlhomx sħaħ però dam kull ma għamel 22 xahar, però Alfred Sant irnexxielu jnadda fil-partit tru and tru. Ġifieri il-riforma li kellha bżonn, il-mentalità ta' Lori Sant, ta' Giuseppe, ta' dawn kien hemm bżonn li jitneħħew huma u n-nies tagħhom
U għamel ċaqla ħareġ il-Labour Party minn ġol l-Isla u ġaba ġol Ħamrun fiċ-ċentru ta' Malta, għamel ħafna xogħol. Jiena li għaddi most impactful li llum il-ġurnata l-Labour Party għadu jgawdi iktar minn Joseph Muscat għalija huwa Alfred Sant. Għax ta' identità l-partit. It took some time sakemm dawn il-valuri dal-kunċetti daħlu. Mbagħad Joseph Muscat li kif fuqhom għamel. Niftakar meta kont żgħir kun Alfred Sant kemm kienet toħodni hemm. Ija, kont ħadet ekber żebuġa ta' għad id-drums ġieli Hopp jieħu drink Pero Alfred Sant was demonized, Alfred Sant, għara kem konet najdu fuq il-cancel culture. Alfred Sant niftakar kien hemm lajdut li jekk jitilaw fin-96 il-nazzjonalisti kellhom container mimli parrokki lesti biex jwadbuhomlu u jwadbuhom. Ġifieri kien hemm ħafna vixxitudni fil-konfronti hawn niftakar il-posters kien hemm kampanja ta' attakk kbir fuq Alfred Sant li kien sakranazz, li ma kienx kien għażin, li kien ma importax, li kien stramp. Ma ħsib li kien ħajazlu Mintoff kieku ma kien. Le, mhux hekk, kien stramp, ġifieri ma wieħed mill-ikbar magħhom. Ġifieri ma nafx qatt intervistajtu. Le. Missek intervista. Huwa persuna jiġi ngħidlek. Għax hemm kif naqbad. Bojkot jew. In-nies meta staqsihom fuq UFO, speċjalment il-politiċi, ma jridux jmissu t-topic xejn. Inti tgħidlu staqsih fuq hekk. Ħlift tnejn in-nies biss kellmu li huma vera knowledgeable fuq is-suġġett ġifieri. U li qegħdin fil-Parlament? Li qegħdin fil-Parlament, li wieħed m'għadux fil-Parlament, li ħoradu hemmhekk imma. U hija ħasra menn għax eżempju siċċurilu. Li ħanerġgħu morru ktar lura. Sentejn ilu kien hemm Francisco Garcia ta' Franza fejn tkellem fuq il-UFOs, MP. Fil-Parlament. Fil-Parlament. Għaddiet ħadd ma ta' kasu, issa nqalad il-biċċa tax-xogħol fejn Trump qal li ħjoħroġ il-files. Imma siċċurilu kellhom briefing għax siċċurilu ġara xi ħaġa l-Amerika u kellhom briefing fl-Unjoni Ewropea kien hemm Jake Barber u Gary Nolan u kien hemm ieħor uffiċjali ieħor Amerikan taw briefing hemmhekk jiġifieri. Malta ma kienx hemm. It-tieni meeting ma kienx hemm laqqas Malta. Tielet laqqas. Jiġifieri saru 3 meetings hemmhekk fuq da suġġett u Malta ma kienx hemm. U jien batti email l-xismu l-Thomas Bajjada u batti email l-Peter Ħaġus. Taħseb uġbuni? Le. Zero. Issa di, jekk jisimgħu li hemm il-flus fiha involuti, hemmhekk kejwa mbagħad, hemmhekk nibdew nagħtu kasu għax inti għandek xi sistema li pratikament ma taħlix fuel. Di bla fuel taħdem 0 point. Qed tiġbor l-enerġija mill-madwar. Mhux qed titfala l-fuel di qed toħloqha l-enerġija li hija xi ħaġa stramba. Għax inti għandek xejdu l-Ameriku ta' l-electrographics ġifieri il-ħaġa hemm il-flus fiha u di mhux qed jagħtu kasa. Literalment di ma jkunx hemm di ma taħdimx b'enerġija, di ma jimlewlix it-tank tal-petrol. Hemm ktieb hunt for 0 point. Ġifieri 0 point ġifieri di għandek xi ħaġa li toħroq l-enerġija mill-madwar, qed tiġbor l-enerġija mill-atmosfera. Qed tħaddimlek spaceship, qed tħaddimlek il-makkinarju. Eżattament. Li juża ħafna enerġija. Eżattament. Minn fejn bdejt inti din il-passjoni? 97 rajt UFO men, kulħadd qal li taħħa tgħid xejn. Illek ċans tispiċċa Mount Carmel. Eżattament, dak iż-żmien. Bis-serjetà ġifieri. Ma niskanta xejn li kienu jieħduk għall-psikjatra. Ma kontx waħdi, dik il-ħaġa kont ma' tijuwi u hekk, ġifieri konna qegħdin fuq il-bejt rajnieh. Kien hemm ħejjari qed isfel ma qamx, lox. Insomma. U mbagħad għadda żmien xorta bqajt ninteressa ruħi u kif jisni. X'kont rajtu? Isu għalija ma nafx, isu lajn dritt, isu sigarru. Dritt hekk wieqaf. U kien beda miexi bil-motek, bil-mot, u bum, tara. Mbagħad bajt infittex u nara fuq dal-affarijiet
U jisni kif bat nitlef l-interess. Fit-2009 rajt dak li għetlek jirax minn ġol bahar. U rġaq bat nuħu U ċaqlaq il-bahar. Le, xejn, just tala, u talet. Un bat, rġaq bat nfittix, rġaq sirt kurjus u ekku kif bat imbatti jek. Jisni ma bħax nati kasu s-sujġet. 2019, boom, kontent nkun ma wieħed rajt UFO lem, rajt UFO la u ma konx nemnu jiena. U darba tiegħi għalli mara fejn u l-UFO, jimpajt imbella, l-ostja. U issa mbagħad dejjem il-ħaġa dejjem jisa kif naqbad ngħidlek. U mbagħad ġikit għalli nagħmlu CE5 u daw tidher xi ħaġa Mirko xettiku. X'taħseb li xi ħaġa kien hemm ma vera. Għax Mirko Kien hemmhekk? xettiku u jiffilmja. Jien mmur dejjem biex niffilmja. U darba minnhom l-ewwel darba ma stajtx immur. U qalu li raw isom mor b'żorinġ. U iva. U bat mort jiena u actually kif lestew is-CFI forsi għaddew ġiex minuti 3 kien hemm 3 dots orange fis-sema eżatt fuqna. Jiena u ma rawhom iktar minn xina dak il-ħin dħalt fil-karozza, ma jien forsi rajthom għal 6-7 sekondi u jiffejdjaw fix-xejn. Ma mbagħad bin-night vision għandna footage twil ħafna xi 20 minuta sta nurjulek. Eżempju tara 11 il-loġġett f'daqqa jimxu direzzjonijiet differenti. Jena għax ħaġa stramba, fimtni, għalhekk ngħid li kollox connected u tipo da tip ta' meditazzjoni. Why they keep a distance imma allura għalfej they keep a distance? Le, mhux bil-fors. L-ewwel darba u t-tieni darba le kienu l-ewwel darba li ma kontx hemm kienu viċin għax anke mill-kamera tal-mobile tinduna li forsi kienu kilometru l-bot nejlik. Issa? Meta rajthom jiena t-tieni darba kienu daqsxejn iktar il-bot, imma kienu fuqna, direttament fuqna. Mhux jiġifieri over the horizon jew hekk. M'għandix idea x'il-lost huma. Imma meta il-kulur li għamlu mhux xi ħaġa li s-soltu tara, mhux bħal meta tara l-ISS jew hekk. Il-kulur partikolari ħafna. Qisu daw il-bozzozz ta' triq l-antiki. U xkont ngħidlek Mirko. Xkont ngħidlek jien fil-bidu. Ejwa, veru, dak kien jgħidli jisom Ember Orange li raw. Jiena naħseb li kif naqbad ngħidlek, hemm xi ħaġa li din u fil-każ li jekk jiġux viċin, x'aktarx li siċċurilu niżlu waħda minnhom. Qed jgħidu issa ma nafx hekk hux veru da hemm minnhom li jsejħulhom psionics, jiġifieri jkunu qegħdin hemmhekk jimmeditaw u ikunu l-pilots ta' dan il-fenomenu. Jiġifieri qed jgħidu li jirnexxielhom iniżlu wieħed. Issa ma nafx kemm hu veru. Fl-Amerika? Fl-Amerika. Għax hemm da tim ta' Skywatch ta' Jake Barber u huma qalu fil-bidu li aħna ħanniżlu wieħed u ħanoruħ lid-dinja. Issa Trump kemm ilu li ħareġ Trump xarin ilu? Li qal li ħajoħroġ il-files. Xarin ilu inqas. Xi xahar ilu ħajoħroġ il-files kollha, jiġifieri. Issa dik il-problema li fil-56 kien hemm panel, the Robinson Panel, fejn daw kienu qalu li jekk joħorġu l-informazzjoni kollha tkun ontological shock fuq il-popolazzjoni tad-dinja, allura dejjem żammewha suppressed, fim? Issa f'xi-90s l-istess reġgħu għamlu revision ta' dil ħaġa u saħbu l-istess li ħajkun hemm repercussions, ġifieri jekk joħorġu da, u issa fit-2018 jew 17 reġgħu għamlu l-istess studio għalu l-istess ħaġa, tikrolla s-sistema, ġifieri nies ma jħallsux il-loans, nies ma jmorrux għax-xogħol, ser u hekk. Issa ma nafx kemm vera jew le, sakemm ma jridux iżommu. Il-connection mhux qed nifhem għaliex għandu jiġri dan kollu għax joħroġ l-informazzjoni. Immaġina kieku qegħdin aħna xi ħaġa amusement għalihom. U maħniex l-ikbar predatur fid-dinja issa hemm xi ħaġa iktar oltre minna, b'teknoloġija aħjar minna li jistgħu jagħmlu pup. Nsiru trap. U nsiru trap. Dik li jana. Samma tkom li temnu fil-ħajja ta' dejjem mhux problema. Problema jien. Jien ma nemmix li l-ħajja ta' dejjem, inti l-ħajja qed you get redeployed. Reinkarnazzjoni. Eżattament, għandek il-life ġej minn ximkien, għax dak li naħseb jiena, din l-idea tiegħi ma rridx ninfluwenza l-ħadd, imma illum il-ġurnata ngħid, tant kemm il-darba mill out of body experience, xi ħaġa hemm.
u nintaqa' ma' nies li kellhom near death experience u l-istess ħaġa jaraw. Dak li nesperjenza jien waqt l-out of body experience qed jesperjenzaw il-moment ta' meta jkunu jmutu. Illum kont insejta erġajt skoprejt, erġajt ftakart li qed insenna kell out of body experience waqt li kienet isuq men. Jiġifieri waqt it-tellieqa il-leppja il-karozzi kollha u tal-pit qalulu isma' slowja naqra ta' għax jiet ħafna l-qudiem. Waqt li kienet isuq. Dik jgħidlek li hemm xi ħaġa oħra lejja. Ma nafx. Nistgħu nagħlqu hawnhekk? Ħalli ma nżommux hawnhekk. Nirringrazzjak Andrew. Forsi nerġgħu nintaqgħu waħda. Ekku, bil-qalb kollha. Saqsihom il-politiċi fuq x'jaħsbu fuq Trump u l-aljeni. Għax l-unika wieħed li naħseb tista' ssaqsih. Lejja, insomma, prova. Il-Ġorġ irid inġib, il-Vidal. Ġorġ, dak champion dak. Ħabib ħafna tiegħi. Bħalissa biżi ħafna. Thank you ħafna. Grazzi lilek.